Permezz ta' dialogu man-nies, il-Partit Nazzjonalista se jipplementa dawn l-idejat diskussi fi proposti li se juru li l-Partit Nazzjonalista huwa tassew l-alternattiva mistħoqqa. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'diskors ta' introduzzjoni fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Raħal Ġdid, fejn fost il-punti diskussa il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq l-edukazzjoni u l-enerġija. Adrian Delija qal li fl-oksan investiment biex jitkompla x-xogħol li kienet isir mill-Amministrazzjoni Nazzjonalista, l-investiment fl-edukazzjoni qisu staġna. Dan qed iwassal li l-edukazzjoni f'pajjiżna qed tiġi medda. Mhux qed tiġi medda fiżikament billi jingħalqu l-iskejjel, imma billi pereżempju l-edukaturi tagħna qed isibu l-bibien magħluqa, qed isibu gvern illi mhux qed jurihom id-dinjità illi jixraqilhom. U allura qed naraw illi huwa wieħed mill-iktar setturi, wieħed mill-iktar korsijiet illi għalihom l-istudenti tagħna mhumiex qed jitlu għalih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista elenka l-fatt fuq il-problema tan-nuqqas ta' għalliema u kif dan is-settur mhux qed iressaq kemm u xieraq studenti li jirdu jidħlu f'dan il-qasam. Nuqqas ta' konsultazzjoni mal-edukaturi qed twassal għal din il-problema serja. Il-gvern mhux qed jikkonsulta mal-edukaturi, mhuwiex qed jagħti id-dinjità lill-edukaturi, qed jikkustinja magħhom f'diversi mill-iskejjer u istituzzjonijiet tagħna, u dan ħajħalli mhux surplus din id-darba, imma deficit qawwi f'dik li l-edukazzjoni ta' wliedna. Adrian Delija qal ukoll li hija inkwetanti l-affari li Malta għandha rata baxxa ta' żgħażagħ ta' 15 u 16 il-sena imqabbla ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea li mhux ikomplu l-istudji tagħhom. Fuq bażi ta' enerġija l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-investimenti li kien għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern issa intużaw kollha u biex xieraq mill-Gvern Laburista. Iżda issa hija inkwetanti ferm li saru kuntratti fit-tul taħt Gvern Laburista li qed isarfu ta' pis fuq il-poplu Malti. Adrian Delija staqsa fuq fejn marru l-40 miljun euro u min ħallas għalihom. Minħa l-oħra huwa spjega sew fuq dak li qed jiġri fit-tnaqqis tal-kont tad-dawl u l-ilma u kif il-Gvern qed japprofitta ruħu fuq is-sitwazzjoni. Dan bil-rebate qed jiffukaħ fuq ix-xhur fejn fih il-konsum tal-elettriku ikun anqas. Il-Gvern qed japprofitta ruħu u qed jimmanipula il-kontijiet tad-dawl u l-ilma biex iħallas għall-40 miljun illi rrid jagħti il-ħaddieħor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wiegħed li se jibqa' jisma' u li mid-dialogi li qed isiru man-nies, il-Partit Nazzjonalista se jippreżenta proposti li jkunu xierqa lejn il-poplu Malti kollu.